Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-Moviment Iva Divorzju Iva Żwieġ tefa' dawl fuq kif pajjiżna d-divorzju ċivili diġà huwa legali sakemm dan jinkiseb minn qorti ta' pajjiż ieħor. Evarist Bartolo fisem il-Moviment Iva għalli dan qed joħloq diskriminazzjoni bejn dawk li rnexxilhom jiksbu d-divorzju u dawk li ma jistgħux minħabba li mhumiex miżżewġin lil xi ħadd ta' nazzjonalità barranija jew ma jistgħux iqattaw xi żmien jgħixu barra. Bartolo jgħid li d-divorzju responsabbli li l-moviment irid li jiddaħħal f'Malta fil-verità huwa aktar konservattiv minn dak li l-Maltin diġà qed jiksbu minn barra. Dan għaliex biex koppja tingħata d-divorzju trid tkun qattet 4 snin separata. Irid ikun falla kull sforz biex issalva żwieġ u l-koppja tikgarantixxi l-manteniment kif ukoll il-ħarsien tat-tfal. Meta koppja iżda ġġib id-divorzju minn barra, din tingħata d-divorzju skont il-liġijiet tal-pajjiż minn fejn jinkiseb. Mill-1975 law ingħataw 785 divorzju minn barra minn Malta, bil-Maltin jirnexxilhom l-aktar iġibu d-divorzju mir-Renju Unit. Michael Falzon qal li fl-aħħar sena l-insinwa kienu reġistrati medja ta' divorzju kull ġimgħa. Evarist Bartolo appella biex fil-kampanja ta' referendum ikun hemm aktar kalma u forsi anke xi ftit ta' umorizmu li ma jagħmel qatt ħsara. Bartolo temm jgħid li dan ir-referendum huwa opportunità demokratika biex inneħħu id-diskriminazzjoni u l-inġustizzja li hawn.